Il-film il-ġdid ta' Angelina Jolie u Brad Pitt ser ikun fost tal-ewwel li se jibbenefikaw mill-iskema li tħabbret f'April li għadda. Skema li tagħti inċentiv finanzjarju li jista' jlaħħaq is-27% tan-nefqa sa massimu ta' 150,000 euro. Dan ikun determinat skont kemm tingħata pubbliċità lil Malta u l-kultura tagħha. Dwar dan u fatturi oħra li waslu biex il-koppja ċelebri tażel lil Malta jikkummenta Engelbert Grek, kummissarju tal-films. Malta fl-industrija tal-films għandha potenzjal kbir, għandna ħafna locations sbieħ u naħseb li Brad Pitt u Angelina Jolie l-ewwel ħaġa li tagħtihom hija l-locations, il-varjetà kbira ta' locations tajbin li għandna għall-films. Barra minn hekk il-gvern għamel pakkett ta' inċentivi tajbin ħafna sabiex nattiraw films internazzjonali lejn pajjiżna u issa qed nikkompetu fuq livell internazzjonali anke mill-aspett finanzjarju, mhux biss ta' location. Wara s-suċċess ta' Mr. and Mrs. Smith, il-koppja se tkun qed taħdem it-tieni film flimkien. U f'imġar ix-xini f'Għawdex diġà bdew it-tħejjijiet. Kif mistenni l-budget tal-film ser ikun qed jilħaq il-miljuni u minn dan l-ekonomija ta' Malta tgawdi bil-kbir. Budget uffiċjali għad m'għandniex, però huwa żgur li din se tinġektja miljuni kbar fl-ekonomija ta' Malta u iktar ta' Għawdex.